Hello. Hello. Kif inti? Aġitata ħafna. Oh, għandek raġun, għandek raġun. Missa rilassa, għax dan huwa l-ħin tiegħek. X'ismek? Isimni Eksenia sammut u għandi 16-il sena. Għadek żgħira. X'ġabek l-X-Factor? Jiena l-inkanta minn kont żgħira, minndu kelli 4 snin. Konna naraħ l-X-Factor barra minn Malta u vera dejjem kienet xewqa tiegħi. U hija esperjenza li ħatmu ħajnsija li jkun ġo fiha. Wasallek iċ-ċans issa biex torina x'taf. Ser tkantanna llum? Ħankanta diska li ktibt jiena, ktibta madwar sena ilu meta mietet il-mami tiegħi. Sorry to hear. U xtaqt li niddedika għax kienet ix-xewqa tagħha li tarani hawnhekk, allura Mindu mitet il-mami il-ħajja ma baqgħet l-istess għalija, ma l-mużika kienet xi ħaġa li għenitni. Timmatura, fim, n-esperienza bħal dik, automatikalment ikollok timmatura. Imma iva, diffiċli ħafna, ħatibqa' diffiċli dejjem, imma omma binitilhom karattru li żgur ħajbqgħu sibuħ. Il-mara kella karattru ferriħija ħafna. Mur bu gost. U jalla. Iġi perva Iva. Looking forward biex nisimaw xaħlot. Thank you. Good luck. Thank you. The hardest goodbye was the moment your soul flew high. 'Cause you were there from the start, you never left my heart. I remember that you were always there, nothing will take you away from me. Oh, you're the reason I am who I am, that's why have taken the pain away, to see you happy like you were before. I know that you watch over. Brava, Eksenia. Naħseb illi it's very brave of you illi ġejt hawnhekk b'diska oriġinali kif ukoll miktuba għall-mami tiegħek. Ma nistax qatt nimmaġina kif qed tħossok bħalissa, ma naf biċċert illi l-mami tiegħek żgur. She's very proud of you. Thank Rosit. You. Issa jekk ħanaddi għal fuq it-tekniku, naħseb illi għandek li hinnek ħelu ħafna, naħseb illi għandu bżonn naqra iktar xogħol biex isir iktar b'saħħtu u biex tkun tista' tagħti interpretazzjoni illi twassal ħafna iktar dik l-emozzjoni. Nemmen illi qatt fadallek tikka żgħira u naħseb li forsi kompetizzjoni bħal di tista' tgħinek li tiżviluppa dak it-talent iktar. Thank you. Eksenia, li titlef iġaħt li top tal-età tiegħek, għaddejt minnajn ukoll hija ferm diffiċli. Però ħanużu l-esperjenza tiegħi, il-mużika tgħinek
l-vuċi kif qalet ira għandu potenzjal u għandu fejn javvanza aktar irbiri. Very well done. Thank you. Eksenia, onestament ma qas nifhem kif jirnexxielek tkanta song hekk fuq esperjenza li daqshekk friska, għax sena hux hekk qatt, jiġifieri hija esperjenza friska ħafna. Qas nista' onestament, kif jiena ma jnexxilix. Bil-kemm inexxieli nisimgħak ngħid il-verità. Però ħad gost ħafna, tajjeb nisma' kemm l-esperjenza tiegħek, mal-kemm hux waħda pożittiva, u kif dik inexxielek toħloq xi ħaġa daqshekk sabiħa minnha. Fuq il-vuċi ħe naqbel ma' ira, naħseb illi fadallek x'taqdef, imma naħseb illi esperjenza bħal din tista' tkun taġita lik. Frożet ħafna. Thank you. Żgur ma kienx faċli titla' fuq dak il-palku taqsam din l-esperjenza, però grazzi. U tiddejjaqat titkellem fuq il-mammi fuq din l-esperjenza. Hija importanti ħafna. Rigward ukoll it-teknika naqbel illi qed fadallek hemm ċertu postijiet, però nemmen li hemm xi ħaġa speċjali wkoll fil-vuċi tiegħek. Nixtieq nisma' iżjed minn għandek, forsi anke xi ħaġa mhux oriġinali, anke nistgħu wkoll naraw niskopru daqsxejn iktar sa fejn twassal il-vuċi tiegħek, però proset ħafna. Thank you. Ngħaddu għall-voti. Għalija Iva. Iva. Thank you. Iva minn għandi wkoll. Iva minn għandi wkoll, Eksenia. Brava. Thank you. Proset. Thank you. Well done.